In-negattività tal-oppożizzjoni tant hija kbira li din lesta tikkritika wkoll l-investiment li l-gvern iġib lejn pajjiżna. Għal dan id-deputat Laburista Etienne Grech f'diskors waqt laqgħa politika f'Ħażebbuġ. Etienne Grech fisser kif il-Partit Nazzjonalista qed jażel li jikkritika lill-gvern anke fuq wieħed mill-ikbar investimenti li qatt inkisbu, il-ftehim mal-kumpanija Shanghai Electric, ftehim li permezz tiegħu il-gvern salva l-korporazzjoni Enemalta. Etienne Grech tkellem ukoll dwar il-miżuri mħabbra fil-budget 2014 u kif dawn bdew iħallu l-frott, fosthom semma l-miżuri biex iktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Min-naħa tiegħu id-deputat Joe Sammut fakkar kif bħal dan iż-żmien sena l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet għaddejja bi kritika kontinwa kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Saħansitra l-Ewroparlamentari David Casa u Roberta Mezzola ippruvaw iħammġu isem pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Sammut staqsa jekk se jagħmlu l-istess kampanja negattiva issa li Ċipru għandu l-istess tip ta' programm. Meta tkellem dwar il-budget Sammut sostna li l-budget għal din is-sena jixet il-bżulija u laqal ta' dan il-gvern. Qal li budget bħal dak ippreżentat f'Novembru, Gvern Nazzjonalista kien jippreżentah lejliet elezzjoni ġenerali.